L-Istitut Internazzjonali tal-Ġurnalisti sejjaħ bħala żvilupp importanti l-aħħar arrest ta' żewġ persuni akkużati li fornew il-bomba li ntużat fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-istess istitut laqgħu wkoll il-fatt li persuna akkużata bil-qtil ta' Caruana Galizia issa weħlet pjena ta' priġunerija wara li ammettiet. L-Istitut Internazzjonali tal-Ġurnalisti reaġixxa għall-aħħar żviluppi li seħħu fl-aħħar jiem brabta mal-omiċidju ta' Caruana Galizia. Dan hekk kif Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu wieġeb ħadd l-involviment tiegħu fil-qtil ta' Caruana Galizia. Għal din l-ammissjoni l-imħallef Edwina Grima kkundannatu 15 sena ħabs. L-Istitut irrikonoxxa ħidmet il-Pulizija li arrestat lil Roberta Ġus wieħed mill-aħwa tal-Maksar u Jamie Vella. Dawn it-tnejn huma mixlija li pprovdew il-bomba fil-qtil. Dawn iż-żewġ persuni ġew arrestati fl-istess jum li l-Koħħu ammetta huma ġew arrestati f'operazzjoni tal-Pulizija li saret fil-Baħrija u fis-Swieqi.